F-marzu li għadda fi xar li anki l-pandemija komplett tolqot li l-pajizna bizzida fil każijiet ta' infezzjonijiet, zdit il-numru ta' persuni jaħdmu full-time bi kwasi percentual. Fl-istess ħin naqsu baktar minn nofs percentual dawk li kellom -um l-impieg principali ta' bħala part-time skon ċifre ta' Jobs Plus motija l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, f'Marzu kien hawn 237,670 persuna jaħdmu full time f'Malta. Nis jaħdmu full time żdiedu kemm fis-settur pubbliku anke dak privat, b'tal ewwel jara żieda ta' 1350 ħaddim u tat-tieni esperjenza żieda ta' 731 ħaddim. meta Marzu li għaddejt qabel ma' Marzu ta' sena ilu. Fis-settur pubbliku fost oħrajn kien hemm żieda qawwija ta' ħaddim angaġġjati fis-settur edukattiv u dak tas-saħħa l-NSO l-ħaddima full-time li jaħd għarra som zdidu kol belf persuna. iż Iżzida fil numru ta' ħaddima full-time l-aktar li ġit reġistrata kienet fost n nisa Għawnek iżzida fil rata kienet ta' 1.4% fil-waqt li tal ġil kienet ta' 0.6%.